F'laqgħa tal-Kunsill tal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tal-Unjoni Ewropea fi Brussell, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borg appella lill-Unjoni biex issaħħaħ ir-relazzjoni tagħha mar-reġjun tal-Qarn tal-Afrika. Huwa qal li l-Etjopja fejn għadu kif għamel żjara uffiċjali qed tfittex li ssaħħaħ ir-rwol tagħha bħala protagonista reġjonali. Il-Ministru Borg enfasizza l-importanza li jsir dialogu biex jitfasslu strateġiji komuni mal-Unjoni Afrikana sabiex tiġi indirizzata l-instabilità li tħalli effett ukoll fuq ir-reġjun tal-Mediterran. Il-Ministru Borg irrimarka wkoll li l-immigrazzjoni hija fattur kritiku biex tiġi indirizzata l-istabilità fl-Afrika ta' fuq. Huwa saħaq fuq l-importanza li l-Unjoni Ewropea tibqa' sieħba affidabbli għat-Tunezija u tassisti fit-trasformazzjoni tal-isfidi attwali billi tkompli bl-investiment kummerċjali, partikolarment fis-settur tal-enerġija. Il-messaġġ tiegħi bħala Malta kien l-importanza li nkomplu id-dialogu, nkomplu nisimgħu l sħabna t-Tunezin u naraw kif nistgħu naħsistuhom. Iva hemm bżonn ir-riformi imma għandhom bżonn ukoll għajnuna sabiex ikunu jistgħu jagħmlu il-bidliet li hemm bżonn u li jħallu anke lok illi dan il-pajjiż ikompli jiżviluppa anke mill-aspett soċjo-ekonomiku. Il-Ministri Ewropej kellhom ukoll laqgħa mal-Ministri tal-Affarijiet Barranin tas-sitt pajjiżi msieħba tal-Balkani tal-Punent.